L-iktar żewġ miżuri ta' importanza bħala Kunsill Studenti Universitarji kienu dwar l-istipendji, għal fatt l-istipendji ser jolew b'10% across the board li hija xi ħaġa welcome, naħseb Presidenti kollha jieħdu gost biha, u iż-żieda tal-25 siegħa għal min jaħdem part-time mingħajr ma jitlef l-istipendju li hija xi ħaġa l-KSU ilu jiġġieled għaliha dan l-aħħar snin, l-lan tagħna u t-tir tagħna kien l-intelew għal 30, imma il-5 sigħat żejda li għandna issa noħduhom tal-juma u nkomplu mixin biex inżidu over the coming few years. Bħala miżuri li xtaqna li naraw, waħda mill-iktar areas li taffettwa l-istudenti universitarji u li ma ġietx indirizzata fil-budget hija rigward il-Geo Clinic, għal fatt li l-investiment miżjud ilu imwiet minn xi 2018 u ma materializzax kemm minħabba il-pandemija tal-COVID-19, imma kif ukoll nuqqas ta' ħeġġa u nuqqas ta' politika koeżiva fuq livell ta' gvern li għandna policy li għandha 10 snin fuqha li issa m'għadix fit for purpose. Dan fil-waqt li s-saħħa sesswali xorta waħda qiegħda hemmhekk u xorta għandna problemi ta' saħħa sesswali across the board u m'hemmx il-funding neċessarju għaliha.